Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista ddikjara bl-aktar mod ċar li l-1,000,000 li hu Martu rnexxilhom għamluhom biss permezz tax-xogħol, ħidma ta' avukat u notar. Da minkejja li mkejjen fil-qorti jgħidu li Beppe Fenekadami mhuwiex magħruf bħala avukat popolari jew li jaħdem każijiet importanti. Ġanis, din hija risposta. Ma tistax tiżgurani li bix-xogħol li għamilt bħala avukat u l-mara tiegħek bħala notar. Għandi kif weġibtek. Tgħid li iva. Jiena għandi kif weġibtek illi jiena fil-professjoni tiegħi li tistreċċja fuq għamilt taħħar kelli introjtu li niddikjarah fil-dikjarazzjoni tal-assi. Ma tweġibnix illi nagħmlu. Iva jew Ġanis, Iva, mela r-risposta hija Iva. Iva, all right, issa kemm hija kredibbli, ġifieri kemm hija kredibbli li rnexxilek iddawwar €1,000,000 b'xogħol ta' avukat. Asli kif kont top notch lawyer u biex jismu ma verità kemm kredibbli. Kemm kredibbli? Jiena qed ngħid, jien għamilt id-dikjarazzjoni tiegħi jekk nix top notch lawyer jew le ma tgħidux qed ngħid. Ma kemm kredibbli? Ma tistax tgħidlu, jien qed ngħidlek jiena żgur illi m'għandi xejn moħbi, għandi kollox iddikjarat. Staqsejna lil Beppe Fenekadami jekk hux lest jissottometti ruħu għal tax audit. Ma inti lest tissottometti ruħek għal tax audit dal-miljun b'kollox. Huwa Konrad Mizzi. Ma inti illi sab jekk tkun ta' eżempju, lest tissottometti ruħek għal jien għandi tax kollox iddikjarat. X'mintix qed tweġibni? Ġifieri iva tkun lest tissottometti ruħek. Jiena kien għandi professjoni legali, kont naħdem ma' nies illi għandhom professjoni legali, forsi l-lum ma dawx jaħdmu professjoni legali,